Ġew iffirmati żewġ ftehimiet bejn il-Kummissjoni tal-Films u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u Heritage Malta rispettivament. Dawn il-ftehimiet se jkunu qed ikomplu jsaħħu s-settur turistiku ta' pajjiżna fejn it-tliet entitajiet se jkunu qed jikkollaboraw flimkien fuq il-kampanji tal-marketing biex Malta titpoġġa fuq il-mappa bħala destinazzjoni tal-films u niċċa turistika. Il-Kummissarju tal-Films Johan Grech matul konferenza msejħa Screen Tourism spjega kif permezz ta' dawn il-ftehimiet qed jimmiraw li tal-2030 il-persentaġġ ta' screen tourists, jiġifieri turisti li jżuru lil pajjiżna b'interess dwar il-films jirdoppja. Grech spjega dwar ir-rwol tal-ftehim li ġie ffirmat mal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Irridu nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna mal-Malta Tourism Authority biex bekk inkomplu nattiraw aktar turisti għal locations tal-films. L-industrija films komplet tikber u rridu naraw kif nistgħu nkomplu nsaħħu din l-industrija bħala hija mutur ekonomiku għal pajjiżna. U allura mhux biss biex inġibu l-films imma wkoll rridu we encourage turisti biex iżuru l-Malta u jaraw il-locations tal-films. Irridu naraw li modelli li pajjiżi oħra bħal New Zealand u Ireland implementaw għal pajjiżi tagħhom fejn urew biċ-ċar il-valur ekonomiku għal pajjiżhom. U kompla jispjega kif qed issir aktar ħidma biex Malta tkompli tattira aktar turisti ta' kwalità li għandhom ukoll interess fl-istorja. Niċ-ċoħra li Malta hija attrezzata għalija u bekk permezz tal-ftehim ta' Heritage Malta dan se jkun qed ikompli joffri aktar opportunitajiet. U ma' Heritage Malta rridu nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna wkoll biex postijiet tal-Heritage ikomplu jintużaw għal locations tal-films u wkoll għandna storja partikolari li iridu naħdmu flimkien mal-Heritage u wkoll mal-Awtorità tat-Turiżmu hija l-istorja tal-kavallieri. Għalina l-pajjiżna din hija gold mine u nemmen huwa żmien li ninvestu fuq din l-istorja biex bekk mhux biss inkomplu insaħħu l-industrija tal-films imma wkoll nattiraw aktar turisti lejn Malta. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo spjega kif dejta miġbura fi stħarriġ riċenti turi li 3% tat-turisti li ġew pajjiżna kienu attirati għall-isem li Malta kisbet barra minn xtutna fid-dinja tal-films. Spjega kif għalhekk ftehimiet ta' dan it-tip ikomplu jsaħħu dan is-settur tant importanti għal pajjiżna biex iddur ir-rota ekonomika u mhux biss tattira aktar turisti ta' kwalità, iżda saħansitra aktar opportunitajiet għal Gżejjer Maltin. Screen Tourism hija niċċa turistika oħra li qegħdin niżviluppaw bħalissa fejn qegħdin naraw li hemm trend internazzjonali li jkollok turisti li jagħtu destinazzjoni abbażi ta' films li jkunu raw huma li jkunu nġiblu f'dak il-pajjiż. U allura filwaqt li qed inkomplu niżviluppaw u nsaħħu l-industrija tal-films, fil-banda l-oħra din se tgħinna sabiex nattiraw turisti ta' kwalità illi se jażlu lil pajjiżna għaliex ikunu nġibdu l-films hawn Malta. U għalhekk qed naraw dawn iż-żewġ pilastri ekonomiċi ta' pajjiżna jingħaqdu flimkien sabiex ikollna verament turiżmu sostenibbli għaż-żmien li ġej. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Carlo Micallef tenna l-importanza ta' ftehimiet bħal dawn fejn in-niċċa ta' Screen Tourism mhix biss niċċa oħra ta' turiżmu li jiġi attirat lejn pajjiżna, iżda saħansitra motivazzjoni oħra għat-turisti biex jażlu lil Malta bħala destinazzjoni naturali għal vaganza li jmiss.